Fi stqarrija maħruġa mill-Eurostat ingħatat stampa dwar l-andament tal-beħ mill-ħwienet fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Jirriżulta li f'April li għadda l-beħ mill-ħwienet f'Malta irreġistra t-tielet l-akbar tnaqqis fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. F'April il-beħ mill-ħwienet f'Malta naqas b'4.6%. Mill-bidu tas-sena kien irreġistrat tnaqqis fil-beħ mill-ħwienet għal xahar wieħed wara l-ieħor. Kien biss fil-Portugal u f'Ispanja, pajjiżi li qed jiffaċċjaw kriżi finanzjarja illi kien irreġistrat tnaqqis fil-beħ mill-ħwienet ikbar minn ta' pajjiżna. Tnaqqis li jistona mal-fatt li matul April kien hemm 9 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li fihom, bil-kontra ta' dak li seħħ f'Malta, il-beħ mill-ħwienet iżdied u mhux naqas. L-ikbar żieda fil-beħ mill-ħwienet f'April fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea seħħet fl-Estonja fejn il-beħ żdied bi 8.5%. Pajjiżi oħra Ewropej li raw żieda qawwija fil-beħ mill-ħwienet tagħhom kienu l-Latvija, il-Litwanja u r-Rumanija.